Il-lodwa t-tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna inti l-missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama fil-fidu fil-imħabba u nislu dejjem sal-aħħar fil-ħarsin tal-komandamenti tiegħek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Alla kellimhom u qalilhom dan kollu. Jienu l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. Ma jkollokx Alla toħra għajri. La tagħmilx għalik suriet minn quxa u ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fil-għoli tas-sema jew isfel fl-art jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx qudiemhom, la tadurhomx għaliex jienu l-mulej Alla tiegħek. Alla għajjur l-impatti l-ħażen ta' missirijiet fuq l-ulied sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni lil dawk li joboduni. Imma nader sa 1000 nisel lil min iħobbni u jżomm il-kmandamenti tiegħi. La semmix l-isem tal-Alla tiegħek fix-xejn, għaliex lil min isemmi l-isem tiegħu fix-xejn, il-mulej ma jħallihx bla kastik. Ftakar f'jum is-sibt u qadsu. 6 ijiem taħdem u tagħmel kull ma għandek tagħmel. Imma s-seba' jum u jum il-mistrieħ fġieħ il-mulej Alla tiegħek. Dak il-jum ma tagħmel ebda xogħol. Int, ibnek, il-qaddej u l-qaddejja tiegħek, il-bejjem tiegħek u l-barrani li jkun ġewwa bwiebek. Għax fis-6 ijiem il-mulej għamel is-smewwiet u l-art, il-baħar u kull ma hemm fihom, u strieħ fis-7 jum. Għalhekk il-mulej bierek is-7 jum u qadsu. Weġġaħ lill-missierek u lill-ommok sabiex jitkattru jiemek fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek jagħtik. La toqtolx, la tagħmilx adulterju, la tisraqx, la tagħtix xhieda giddieba kontra għajrek, la tixtieqx dar għajrek, la tixtieqx il-mara ta' għajrek, il-qaddej jew il-qaddejja tiegħu, l-oġol jew il-ħmar tiegħu u xejn minn kull ma għandu għajrek. Il-kelma tal-mulej. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien, mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem.
Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb, il-kmand tal-mulej safi u jdawwal l-għajnejn. Mulej, inta għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Mulej, inta għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Eżis mid-deb l-aktar fin, oħla mill-lasel u mill-qtar ta' xeda. Mulej, inta għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Ħenjin dawk li jisimaw il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu mela isimgħu intom il-parabola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimiex, jersaq il-ħażin u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-modija. Dak li nżera fart kollha blat u dak li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ, imma eruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit idum. Imbagħad jiġi fuq l-awċ jew isib min iħabbtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma iżda l-inkwit żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu l-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera fart tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-parabola tal-bidwi li ħareġ jiżra hija parabola li għandha messaġġ importanti ħafna l-ħajja tagħna. Hawnhekk Ġesu jispjega din il-parabola ta' dan il-bidwi li iż-żerrijat waqgħu f'erba' postijiet differenti. Mal-modija, qalb il-blat, fix-xewk u fart tajba, f'ħamrija tajba. U l-messaġġ li qed jagħti Ġesu b'din il-parabola huwa l-ewwel nett li iż-żerriegħa li hija l-kelma ta' Alla għandha il-qawwa li tagħmel il-frott. Imma li jiddependi minnha jekk nilqawhiex jew le. Tista' tagħmel il-frott biss jekk aħna nilqawha. U għalhekk fidejna. Dan huwa il-messaġġ importanti li qed jagħti Ġesu hawnhekk fejn jispjega x'irid jgħid biż-żerrijat li waqgħu f'dal postijiet differenti. Hawnhekk Ġesu ma jħallix għall-immaġinazzjoni ta' min qed jisma' biex jaraw xi tfisser imma jfisser hu stess din il-parabola. Jgħid Ġesu ħansemmi dawn l-erba' il-żerriegħa li taqa' mal-modija. U xi tfisser din? U jgħid il-kelma li tinżera fil-qalb f'qalbna imma għax ma nifhmuhiex imbagħad il-ħażin jisraqa minn qalbna. Imma jekk ma nifhmuhiex il-kelma tort tagħna, li qed jgħid Ġesu importanti li meta aħna il-kelma ta' Alla ma nifhmuhiex, infittxu, nistaqsu, naraw xi trid tgħidilna bħalma nagħmlu bl-affarijiet kollha li jinteressawna fil-ħajja,
Meta inti xi ħaġa ma tifhimiex ma tinteressak, tgħid ħansaqsi, ħanfittex, ħanara ftit, tinżel aktar fil-fond biex tista' tifhem aktar. U hekk għandna nagħmlu il-kelma tal-Alla nkella tkun bħal kelma li tidħol minn widna u toħroġ minn oħra. Ġesu jsemmi il-kelma tgħid iż-żerriegħa tid-darba li taqa' fart kollha blat. U jgħid xi tfisser hija meta il-kelma ta' Alla tinżera f'qalbna. Imma eruq ma jkollix, u mbagħad meta jiġi t-taħbit u l-għawġ tispiċċa. Għalhekk huwa importanti ħafna illi aħna il-kelma ta' Alla li tinżera f'qalbna ma jkunx biss entużjażmu tal-mument bħalma jgħid hawnhekk Ġesu jilqaħħa minnu fih bil-ferħ. Imma dan l-entużjażmu jkompli, inkella jkun jiswu furja tal-mument u daqshekk. Importanti li l-kelma li nilqgħu fina nħalluha tagħmel eruq fina. U ma jkunx biss il għaliex aħna rajna kemm sabiħa f'dak il-mument u mbagħad ġiet xi ħaġa oħra, xi taħbit fil-ħajja u spiċċat minn hemm minnha. Ġesu jgħid ukoll iż-żerriegħa li waqgħet qalb ix-xewk. U hawnhekk ifisser il-kelma ta' Alla li aħna tiġi fina, imma jgħid Ġesu l-inkwit żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda l-ġid tal-art joħonqu din il-kelma. Sa nafu kemm hu veru dan klim ta' Ġesu li jista' jiġrilna aħna li għax preokkupati b'ħafna affarijiet. Il-ħajja maġra diġà, imma rridu nagħmlu ħaġa oħra, rridu nġibu dik l-oħra. Dan kollu jista' ifixkilna milli nilqgħu tassew il-kelma tal-Alla fina u tagħmel il-frott. U għalhekk qed jgħid iridu noqogħdu attenti mill-inkwit żejjed għal-ħwejjeġ tad-dinja jew nkella li tfixkilna l-ġibda għal-ġid tal-art. Imbagħad isemmi Ġesu wkoll din iż-żerriegħa li taqa' fart tajba, ħamrija tajba, u hemmhekk tista' tagħmel il-frott. U għalhekk din hija l-kelma li aħna mhux biex nisimgħuha, imma nilqawha f'qalbna, inħalluha tagħmel l-eruq fina u tagħmel il-frott. U x'inhu dal-frott? Huwa meta dak li nagħmlu ikun tassew ħireġ mit-tajjeb miżruħ fina u jagħmel il-ġid. Il-ġid nistgħu nagħmlu propju li ikun ħireġ minn dan it-tajjeb fina. Dal-bidwi kellu suċċess, fl-aħħar kellu xi żerriegħat li waqgħu fart tajba wara dal-postijiet kollha. Ma Ġesu qed jgħidilna mhux inħarsu lejn is-suċċess tal-bidwi, imma lejn is-suċċess ta' ħajjitna. Għax f'idejna aħna nistgħu jew inħalluha l-kelma tidħol fina tagħmel il-frott, jew inkella b'xi mod jew ieħor inħalluha tmut. Nutaw li hawnhekk Ġesu mhux qed jitkellem fuq minu kontra l-kelma ta' Alla, ma jsemmix pereżempju żerriegħa illi waqgħet u xi ħadd rifisha affiġa biex ma tagħmilx il-frott jew neħħiha minn hemm. Imma qed jgħid fuq din il-kelma li tidħol fina minħabba ħafna affarijiet oħra ma tistax tagħmel il-frott f'ħajjitna. U għalhekk nitolbu llum il-grazzja lil Alla biex aħna l-kelma tiegħu nisimgħuha, inħalluha tinżel f'qalbna, tagħmel eruq fina u tista' tagħmel imbagħad il-frott li huwa l-ġid li joħroġ minn din il-kelma. U nitolbu l-Mulej jikkonvinċina li din il-kelma tiegħu fina tagħti sens lil ħajjitna u turi wkoll valur is-sewi ta' meta ngħixuha tassew f'ħajjitna.
Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li l-kelma tiegħek aħna nisimgħuha, nilqawha f'qalbna u nħalluha tagħmel il-frott f'ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu mulej biex isibu l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mar tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha milquta minn tant diżastri li smajna bihom naħa tad-dinja sħana qawwija li tagħmel ħafna ħsara u postijiet oħra arar. U tant nies ibatu u tant nies jeħtieġu ħafna għajnuna nitolbu biex ikun hemm din l-għajnuna li jeħtieġu n-nies u biex aħna anke narfu kif nirrispettaw aktar il-ħolqien ta' Alla l-ambjent illi kultant hu minħabba nuqqas ta' rispett li joħloq dawn id-diżastri nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fl-Ukrajina u postijiet oħra fid-dinja fejn hemm il-vjolenza u l-ġlied mibeda u nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu mulej. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dak li l-Papa semma fl-Anġelus il-ħadd li għadda fuq il-persuni li jfittxu il-ken imma jispiċċaw marqa fil-Baħar Mediterran u nitolbu biex il-Baħar Mediterran ma jkunx ċimiterju illi fih jindifnu dawn il-persuni li jixtiequ min jgħinhom ħalli jistgħu jgħixu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti mulej tilqaħħom fih danek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattant li qed nagħmulek illum u għamel illi il-kelma tiegħek f'ħajjitna tista' tagħti ħafna frott nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tefħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-Qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qadsu kif qaddiż dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox,
tejjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis li Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art imnija bi glorja tiegħek. Osanna fl-għola ta' smewet. Birek minn ġej fis-sem mulej. Osanna fil-għola ta' smewet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddeselek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sinata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, bimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art, ħobsra ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi id-dubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu li jaqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbeddu mill-imoddi tiegħu tagħti ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Nofru dan ir-Rożarju llum għal bżonnijiet ta' Monsignor Arċisqof fil-missjoni li l-Papa fdalu fidejh bħalissa fil-Peru. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u għafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għallik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha u għin id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kolla wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet missiru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dobietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissna minna tal-infern. Hu ġenera kolla wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mobi bis-sarib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-ftana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrina dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġaner il-wih kolla, u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għalix aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwar lina dawk lajnin tijek tal-ħnina, urina, wara dan t-turuframent il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, oħanina, opija, oħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnata kikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif birkanti fost in-nisan birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-infeli xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Dirota Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.